Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejrin nagħmlu l-Qudiesa lill-Madonna fil-Missieb Tislim għalik Omm Imqazza. Inti bħeġġa kbira tajt lid-dinja lis-Sultan li jaħkem fuq is-sema u fl-art tal-dejjem. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw damna l-misteri qaddisa kif inhu xieraq nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Iben Alla li twelidt minn xebba u sirt ħuna mulej ħniena. Iben il-bniedem li taftader in-natura dajfa tagħna l-bnedmin, Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-missier li jissalva lil ħutek u twassalhom fis-sema mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejjed Emanuel Aġus. Warrab minn qudiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk f'dak li aħna nagħmlu. Insalvaw bit-talb ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalem il-ktieb tal-profeta Iżajija. Fis-sena li fija miet is-Sultan Użija, jien rajt li l-sidi bil-keda fuq tron oli, merfuħ il-fuq. Djur il-libsa tiegħu kienu jimlew it-tempju. Il-fuq minnu kien hemm sarafini, kull wieħed b'sitt ġwienaħ. Bit-tnejn kienu jgħattu wiċċhom, bit-tnejn kienu jgħattu ġlejhom u bit-tnejn jittajru. U kienu jgħidu u jwieġbu lil xulxin. Qaddis, qaddis, qaddis u l-mulej tal-eżerċti. L-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu. Blajat tagħhom is-sissien tal-irtibi teżżu u t-tempju intela bid-duħħan. Imbagħad jiena qed jaħasra lija mitluf jien, bniedem b'xoftih imnitsa jien u f'nofs poplu b'xoftih imnitsa nammar. Madankollu rajt bajnejja lis-Sultan, il-mulej tal-eżerċti. Wieħed mis-serafini ittajjar lejja b'ġamna nar fidu li hu kien qabat b'imqass minn fuq l-artal u messli fommi bija u qalli. Ara, din messitlek xoftejk, ħżunintek qebet u dnubek inħafer. Imbagħad smajt leħen sidi jgħid lil min se nibgħat, min se jmurinna. U jien weġibt hawn jien ibgħat lili. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien il-mulej isaltan il-kobor libes. Il-mulej isaltan il-kobor libes, libes il-mulej u tħazzem bil-qawwa flimkien. Il-mulej isaltan il-kobor libes. Iżom sħiħa id-dinja qatt ma titħarrek, iwaqqaf it-tron tiegħek fis-sod minn dejjem ta' dejjem int. Flimkien il-mulej isaltan il-kobor libes. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom, gdusija lil darek tixraq mulej, sakemm itul iż-żmien. Il-mulej isaltan il-kobor libes. Jekk jogħġobkom inkunu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk tkunu imkasbrin minħabba l-isem ta' Kristu, ħenjin intom fuq komandkom l-Ispirtu ta' Alla. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu għal l-apostli tiegħu m'hemmx dixxiplu aqwa milli mgħallem, anqas il-sir aqwa minn sidu. Biżżejjed tad-dixxiplu jekk joħroġ jiġbaħ lill-mgħallem tiegħu u lil-sir lil sidu. Jekk li sit id-dar tawħ il-laqam ta' Beelzebub, kemm aktar in-nies ta' daru. Għalhekk la tibżgħux minnhom, għax xejn ma hu motti li ma jinkixifx u xejn ma hu moħbi li ma jsirx magħruf. Dak li ngħidilkom fid-dlam għejduh fid-dawlu u dak li ngħidilkom f'widnejkom x'għandruh minn fuq il-bjut. U tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ, imma aktar ibżgħu minn dak li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Żewġ safar tal-bejt mhux bħabba jinbiegħu u b'dana kollu anqas wieħed minnhom ma jaqa' fl-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Intom imbagħad sax-xagħar ta' raskom kollu huwa magħdud, mela xejn la tibżgħu, intom aqwa minn ħafna safar tal-bejt. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li hu miegħi, jiena wkoll nistqar li jiena miegħu quddiem is-Sier li hu fis-smewwiet. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jiena wkoll niġħad lilu quddiem is-Sieri li huwa fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu sib qasir fuq il-Vanġelu. Mela permess ta' San Mattew dalgħodu Ġesu jgħidilna biex nażlu aħna kif ser nilqgħu lill-mulej meta nidhru qudiemu. Issa, kif għadna kif rajna l-aħħar żewġ versi tal-Vanġelu, kull min jistqar quddiem il-bnedmin li hu miegħi jiena wkoll nistqarru quddiem missier li hu fis-smewwiet. Imbagħad kompla Ġesu, iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jien ukoll niġħad lilu quddiem missieri li huwa fis-smewwiet. U allura naħseb li din hija twissija għal kull nisrani. Għax kull nisrani irid juri li hu nisrani mhux bil-kelma biss, l-ewwel bl-eżempju. U allura din it-twissija għalija turini biex ma nistħix nuri li jien nisrani bil-mod kif inġib ruħi ma' n-nies. U allura importanti ħafna il-mistħija u l-rispett uman jistgħu jżommuna lura milli nuru li aħna nsara quddiem il-bnedmin. Kemm hija ħaġa sabiħa, pereżempju, fit-8 ta' filgħodu forsi nisimgħu għad-doq tal-Knisja, il-qampina tal-Knisja, għalfejn daqqet biex jiena ngħid l-Anġelus niftakar ftit falla. Jew pereżempju ikun nhar ta' ġimgħa fit-3 meta l-Knisja iddoq it-trapissar ta' Kristu li mit fit-3. Hemm talba speċjali għal dak il-ħin. Kemm hija ħaġa sabiħa li jien nieqaf u nimmedita ftit fuq il-passjoni ta' Kristu x'għamel għalija. Dawn l-affarijiet eżis jgħinuna ħafna. Anke pereżempju ngħaddu minn quddiem ċimiterju. Naħseb kulħadd għandu xi ħadd midfun fiċ-ċimiterju. Kemm hija ħaġa sabiħa li niftakru f'niesna. Huma affarijiet żgħar, imma għalina affarijiet kbar għax ilaqqgħuna ma' Alla, għax id-dinja tant saret kollox blaġla laqqas ħin m'għandna. U jekk ma nieqfux ftit jista' jkun li tgħaddi ġurnata u ma naħsibx fuq Alla. Allura x'ħan nitolbu Ġesu dalgħodu? Mulej Ġesu fid-dlam tal-ħajja enni nibqa' nħares lejk. Int li int id-dawl u l-veru dawl tiegħi. Kemm hija ħaġa sabiħa.
int mulej id-dawl tiegħi. Għamel li jiena nibqa' nħares lejk biex ma nitlifx il-bixra ta' wiċċek. U allura eżis meta nitolbu dawn l-affarijiet fil-ħajja tagħna l-affarijiet imorru iktar aħjar. U iktar ikonna paċi fil-qalb tagħna bil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba waqt niftakru fil-ġid kolli li Alla qed jagħmel magħna. Nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Sabiex fil-momenti ta' diffikultà u ta' prova il-Knisja tara fil-pjan Alla li jrid jagħmilha dejjem aktar tixbaħ illi mallem tagħha Ġesu. Nitolbu Smana nitolbuk mulej. Sabiex kull min għandu xi seta fid-dinja iħaddimha għal qadi u l-ġid tal-oħrajn. Nitolbu Smana nitolbuk mulej. Sabiex min qiegħed ibati jibqa' ċert li quddiem Alla xejn ma huwa mitluf. Nitolbu Smana nitolbuk mulej. Sabiex din l-Ewkaristija tagħti lilna l-qawwa li nsiru nixbħu lil Kristu f'kollox anke fil-passjoni u l-mewt tiegħu. Nitolbu Smana nitolbuk mulej. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. O Alla inti tant ħabbejt lid-dinja li tajt lil-ibnek biex imut għalina fuq is-salib. U rrid li Ommu Marija tiegħek f'ħdejk u tbati miegħu. Għati lilna wkoll li wara li nkunu isseħibna miegħu fid-tbatija ikonna sehem miegħu wkoll fil-glorja li tajtu miegħek fejn issa qed jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sehem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li unidma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti bid-dnob tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkun għal-għajnuna ta' ibnik il-waħdini magħmul bniedem biex huwa li twilet minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes iġbubija ta' ommu ingħaddafna minn ħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbu u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuh ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-aġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek imma li żied illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Aħna nfaħru l-kobor tat-tiba tiegħek bl-istess sinnu ta' raddi l-ħajr li għamlitlek Omm ibnek.
għax tassew ħwejġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq għal-ħnina tiegħek bla tarf meta ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bejleq tajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek fl-imkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 muli Alla tal-eżerċitu, xmet l-art minnija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi bima nħobbok u nadrak. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġraddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej hu l-irkopat min hu l-sin jistqar Ġesu hu l-mulej. Għalhekk aħna mnamdam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Emanuel Aġus li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huwa bil-magħmudija mit fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżis tagħna, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom mala Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lina li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minni. Dan huwa Kristu li għalinna. Jien hu l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol tagħti s-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
il-mulej li l-xrab li ħadna, ikun jiswilna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Gloria lil Missier u lil Liben u lil Spiritu Santu. Gloria lil Missier u lil Liben u lil Spiritu Santu. Gloria lil Missier u lil Liben u lil Spiritu Santu. Grazzi Signor Alla, nitolbu. Arbinna mulej bis-sagramenti tas-sema, aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Għamel fiħna tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, mannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin, Marija mħanina, għalna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed. Marru fil-paċi ta' Kristu.